that it's hard for me to pray. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain. I will sing, I will praise, let my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But I will put my trust in you, knowing that you died to set me free. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will sing, I will praise, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain. I will sing, I will praise, I will praise, let my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will sing, I will praise, all the sorrow and the thoughts, those your word is true. I will sing, I will praise, let my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will sing, I will praise, I will praise, I will sing, I will sing, I will sing. Dolce sentire come nel mio cuore ora umilmente sta nascendo amore. Dolce capire che non so più solo, ma che son parte di una immensa vita. Dono di lui, del suo immenso amore. Dono di lui, del suo immenso amore.
ha dato il cielo e le chiare stelle, fratello sole e sorella luna, la madre terra con frutti, prati e fiori, il fuoco, il vento, l'aria, l'acqua pura, fonte di vita per le sue creature, dono di lui, del suo immenso amore, dono di lui, del suo immenso amore. سبيح الحي سبيح الحي متعي مملية متعي مملية بلمحبة الله بلمحبة الله لي حيرنات الله Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jiena u r-raj dak is-sabiħ. Ir-raj is-sabiħ jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Ir-raj is-sabiħ jaraf in-naġġ tiegħu u n-naġġ tiegħu jarfu lilu. Ejjew nidħlu f'din l-esperjenza ta' relazzjoni ta' intimità mal-persuna ta' Ġesu dalgħodu. Tant għandna bżonn min jagħtina direzzjoni, tant għandna bżonn min jieħu ħsiebna, tant għandna bżonn min jagħti ħajtu għalina. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna miegħu flimkien ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna b'umiltà nitolbuh iħenna lina. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewid u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna, inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qadis, int waħdek mulej, int waħdek fl-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen.
Nofru din l-Ewkaristija r-Ruħ Nazzarenu Ħili u Ġorġett Portelli. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru mimli bl-Ispiritu Santu wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tisħarġuna fuq il-ġejt li għamilna l-wieħed marejt u biex dan fih. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Dan Ġesu u l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mod il-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. F'din il-mixja ta' ħajti mixjin ma' xulxin ma kont nibża minn xejn għax ma kellix għalfejn għax kont miegħi mulej. Xim f'daqqa jintlaqtek u għar-rasi spiċċajt. Kien propju dak il-moment li bdejt nimxi bl-amment sakemm fl-art jiwaqaj. Ġejt werfajtni mulej f'momenti ibsin, f'triqat imħarbtin. Iva int imxejt bija mulej għal-kemm jiena ħsibt li sejjaħlek għal xejn. Iva ġejt werfajtni mulej f'triqat imħarbtin f'momenti ibsin. Iva imxejt bija mulej għal-kemm jiena ħsibt li sejjaħtlek għal xejn. Kont int l-erfajtni mulej, kont int l-erfajtni mulej, kont int l-erfajtni mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan l-Apostlu. Eżis, araw bliema għożża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew. Għax id-dinja ma tarafniex, għax ma għarfitx lilu.
Eżis, issa aħna wlied Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodda ħajr lil Alla kjoġobkom inkom bil-wifqa. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Jiena ir-raj tajjeb jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Il-mulej ma'kom. Miegħek, Paul. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab. U l-lupu jaħtafhom u jxerridhom mikriju u ma jħabbilx rasu min-naċ. Jiena r-raj it-tajjeb. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Bħalma l-missier jaraf lili u jien naraf lill-missier. U għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel. Lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda, raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' nieħodha. Ħadd ma jieħodili. Iżda jien nagħtiha minn rajja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' nieħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek, Kristu. Naħseb li waħda mill-mistoqsijiet li għandna fil-qalb tagħna illi xi darba nesprimuha u ħafna drabi tibqa' imġew moħbija hija. Imma li min jieħu ħsiebi. U speċjali intom il-ġenituri li l-ħin kollu moħħkom itektek, moħħkom jaħseb. Taħsbu għal dak u għal dik. Kultant taħsbu mhux biss għadlu riedkom imma wkoll għall ġenituri tagħkom. Imma li min jieħu ħsiebi. Imma li min iħobbni. U din il-mistoqsija turi ċerta solitudni li kultant ngħixu fil-ħajja. Lili min jagħti każi. Jien għal min jien importanti. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jippreżenta ruħu bħala ir-raj. Traduzzjoni litterali ir-raj dak it-tajjeb. Hoppoimen hokalos, dak it-tajjeb jgħid il-Grieg. Mhux dak is-sabiħ, mhux it-tajjeb biss, dak is-sabiħ. Dak is-sabiħ għaliex? Għax mhux biss hu r-raj,
imma hu l-isbaħ, hu l-aħjar, u dak li jaf l-iktar jieħu ħsieb, u dak li jaf l-iktar iħobb, ir-raj dak is-sabiħ. Ġesu għadu kemm ħalla lill-lama mit-twelejt tal-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 9. U qiegħed jikkumbatti mal-kapijiet tal-Lot. Sintendi qiegħed fl-erja tat-Tempju ta' Ġerusalemm u qegħdin jisimgħuh ħafna nies. U Ġesu lil dawk li kienu jisimgħuh u lilna aħna wkoll għandna kapijiet u kultant aħna stess ukoll kapijiet. Kulħadd fl-ambitu tiegħu minn ġenitur jew bħali jien ir-raj min għandu responsabilità fuq ix-xogħol, min għandu tip ta' responsabilità oħra, forsi f'xi jaqda, f'xi grupp, imma l-koll kemm aħna b'xi mod għandna responsabilità. Il-koll kemm aħna b'xi mod rajja. U allura Ġesu jdur fuqhom, fuq il-kapijiet tal-Lot u fuqna dal-għodu jgħidilna jien ir-raj dak is-sabiħ. Jien ir-raj dak is-sabiħ. U Ġesu jippreżenta lilu nnifsu l-ewwel qabel kollox bħala ir-raj tagħna. Imma jippreżenta wkoll lilu nnifsu bħala il-mudell ta' kif aħna nistgħu nkunu rajja. U li min huma ż-żewġ karatteristiċi ta' Ġesu raj illi jħaddem l-ewwel qabel kollox magħna. Aħna li aħna l-merħla tiegħu. Issa aħna fil-kultura tagħna meta ngħidu aħna n-naċ u Ġesu ir-raj ma tantx ikollha konnotazzjonijiet sbieħ il-fatt li tkun naġa u xejn. Għax għandna diversi espressjonijiet dispreġjattivi dwar in-naċ. Biżejjed insemmu waħda, naċ ta' bendu, iskom naċ, hija espressjoni dispreġjattiva, mhix kwalità sabiħa tal-bniedem meta tajru jew issejjaħlu naċa. Imma fil-kuntest tal-mentalità rurali illi fiha kien jgħix Ġesu, li tkun raj kellha tifsira ta' dinjità, ta' onur. Naraw iktar il-qudiem ukoll għaliex. Li min huma ż-żewġ kwalitajiet prinċipali ta' dan ir-raj? Jgħidilna l-Vanġelu tal-lum. Ir-raj it-tajjeb, ir-raj dak is-sabiħ jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U l-kwalità l-oħra tar-raj is-sabiħ, ir-raj is-sabiħ jara fin-naċ tiegħu u n-naċ tiegħu jarfu lilu. Ħanippruvaw nifhmu ftehim dawn iż-żewġ verbi. Ir-raj is-sabiħ jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri bil-maqlub. Il-mikri meta jara l-lupu ġej jaħrab. Kif Ġesu jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu? Kif Ġesu jagħti ħajtu għalija, jagħti ħajtu għalik? Tgħidli daqskemm nitolbu lil Ġesu. Kultant daqskemm inressaqlu xewqat, forsi xewqat li jien jidher li huma tajbejn għall-familja tiegħi, għal uriedi, għan-nies li nħobb. U donnu ma jismanejx. Xi tfisser dejn? Ir-raj is-sabiħ jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Forsi aħna u nitolbuh dak li jidrilna li jonqosna. Aħna u nitolbuh ix-xewqa illi fil-mument tkun l-iktar preżenti quddiem għajnejna u f'moħħna. Ninsew illi dak kollu li aħna, il-persuna kollha kemm hi tagħna, il-bqija dak kollu li għandna irċivejnih minn għandu. U verament allura illi r-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Jagħti lilna dak kollu li aħna u dak kollu li għandna. Li jiġri hu illi meta niffukaw fuq dak li jonqos, ninsew dak li għandna, anki jekk jisboq bil-kotra dak li jonqos.
Imma xi fisser ukoll Ġesu ir-raj is-sabiħ li jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Ir-raj is-sabiħ jidħol fejn il-ħarufa, fejn in-naġa titbiet u tintilef. Imur warajja, ifittixa. Il-Vanġelu ta' San Luqa, kif ukoll il-Vanġelu ta' San Mattew, jirrakkuntawna l-parabola tan-naġa li tintilef, il-ħarufa li titlef id-direzzjoni, titlef l-orjentament. Li hija jien, hija kull wieħed u kull waħda minna. U propju fil-mument meta jint mitluf, meta jint ma tistenniex tip ta' għajnuna jew tip ta' support, propju dak il-ħin il-mulej jitfaċċa, iħalli d-99 l-oħra biex jiġi u jagħtik dak li għandek bżonn. Jagħtik il-qawwa biex tqowm, biex toħroġ mid-dlam li tkun dħalt fih. U din hija esperjenza li ngħaddu minnha mhux darba u tnejn fil-ħajja. Kemm il-darba kont mitluf, kemm il-darba ma kontx taf x'għandek tagħmel. Kemm il-darba ssib darek mal-ħajt tajt qalbek u f'dak il-mument il-mulej jibgħat lil xi ħadd illi jagħtik dak li għandek bżonn, jagħtik il-qawwa biex tkompli timxi l-quddiem, jagħtik id-dawl biex ma tibqax fid-dlam. Kemm il-darba tiġri fil-ħajja tagħna? Tiġri spiss, sikwejt. Tant tiġri illi kultant lanqas natwa pace, lanqas natwa valur. Imma mhux biss. Kif Ġesu ikun ir-raj tagħna, ir-raj li jagħti ħajtu għalina. Ġesu jagħti ħajtu għalina propju f'dak il-mument meta minħabba l-iżbalji tagħna aħna nkunu ser nitkissru frott il-konsegwenzi tad-djufijiet tagħna, il-konsegwenzi tal-ħażen tagħna. Għamilt żball fir-relazzjoni, għamilt żball fil-familja, għamilt żball ma' xi ħadd minn ħuti, għamilt żball ma' wliedi. Meta nħares lura ngħid kemm mesti ġibt ruħi b'mod differenti, għamilt żball. Min se jerfa' il-konsegwenzi ta' dak l-iżball? Min se jidħol biex jgħidlek isma' ħalli fidejja, għafda fija, dik il-ħtija maħfura, issa l-bqija ħallih fidi, anke jekk qed tara kollox nieżel, anke jekk l-affarijiet mhumiex preċiż kif tixtieqhom inti. Ħalli fidejja, serraħ rasek, nikkontrolla kollox, kollox taħt kontroll, kollox taħt għajnejja. Min se jgħidilek? Min se jagħtijilek din is-sikurezza? Jekk mhux ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ Ġesu. U jkompli jagħtina ħajtu dan ir-raj. Kejf? Billi saħansitra frott tal-konsegwenzi tal-ħażen tagħna ibati id-batija sakemm imut għalina li jħobb, għan-naġġ tiegħu li jħobb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Ma jitlaqna qatt dan ir-raj is-sabiħ, ma jħallina qatt dan ir-raj is-sabiħ. Il-mikri differenti. Forsi insibuha bitqila biex fil-ħajja tagħna, fl-esperjenza tal-ġrajiet tal-ħajja ta' kuljum, niddetektjaw lil xi ħadd, insibu lil xi ħadd, naslu lil xi ħadd u ngħidu iwa, dan raj tajjeb, dan raj li jixbaħ ir-raj is-sabiħ. Forsi insibuha bitqila fil-ħajja tagħna. Insibuha iktar faċli li niltaqgħu ma' rajja illi nsejħulhom mikrija. Ma' raj illi nħossuh bħala xrejk, mikri, u mhux ir-raj veru li jħobb in-naġġ. Mhux hekk nagħmlu, mhux hekk nagħmlu. Meta it-tfal żgħar jew kbar jibdew isiru pejs għax jibdew jagħtuna fastidju, jibdew ifixkluna fil-ħajja. Aħna li tant konna nriduhom fil-bidu tal-esperjenza tal-ħajja tagħna ta' żwieġ, aħna li tant xtaqnihom, imbagħad bil-mod il-mod, is-soċjetà li qed ngħixu fija tibda tħosshom bħala xkiel u tibda tpoġġihom u tipparkjawhom law u lem. Saħansitra it-tarbija fil-ġewf, it-tarbija fil-ġewf, innoċenza assoluta, innoċenza pura.
tibda ssejr xkiel. Għaliex? Għaliex? Għax ma nħossux tiegħi, ma nħossiex tiegħi. Għax jien mikri, jien xrejk, mhux bħal rajj is-sabiħ. L-istess iktar il-qudiem fil-ħajja. Kemm jiġri li jinkisru relazzjonijiet u jinaqdu flimkien familji u nibdew naraw il-familji ta' xulxejn, l-ulied ta' xulxejn bħala xkiel għal relazzjoni tal-ġenituri. Dawk li sejħulhom blended families illum. Jien ħallejt il-mara bit-tfal u niżżewweġ oħra jew impoġġi oħra bit-tfal. Kif nittrattawhom lil dawk it-tfal? X'tejb tara jien ma' tfal tal-mara tiegħi? X'tejb tara jien ma' tfal tar-raġel tiegħi jew tal-persuna li poġġut magħha? X'tejb tara jien? Jew inkella inħosshom bħala xkiel. Nispiċċa il-mikri, xrejk ma' dawk li huma il-mimmi ta' għajnejn Alla. Ħażin għalih min jagħti skandlu, min ifixkel lil wieħed minn dawn iż-żgħar jgħid Ġesu fil-Vanġelu. Ix-xrejk, jien responsabbli tal-Knisja f'Għawdex bħalissa, jien responsabbli fuq ix-xogħol x'imkien, jien responsabbli tal-familja u nfittex l-ewwel qabel kollox l-interessi tiegħi, li nkun sew jien, li niddefendi li nnifsi, li nikkopri rasi, li kkaverja rasi u ħadd ieħor ħallihha jagħmel li jrid. Xtejb tara jien, xtejb tara jien, jekk kienx ir-raj is-sabiħ jew il-mikri qed ngħixu f'soċjetà ilna ngħidu biha dejn mill-aħħar ta' snin tas-seklu ieħor. Soċjetà illi qiegħda fi kriżi ta' paternità. Il-missier ma jafx fejn hu, mitluf, intilef. Il-missier li jipproteġi, il-missier li jieħu ħsieb. Għaliex? Forsi għaddejjin minn kriżi ta' rwoli, forsi għaddejjin saħansitra minn kriżi ta' identità. Forsi bl-iskuża tal-ugwaljanza qegħdin nillivellaw lil kulħadd u nqisu l kulħadd l-istess. Tant illi il-problemi tagħna m'għadniex bħal qabel immorru nsibu lil xi ħadd adult u nitkellmu miegħu. L-inkwit tagħna m'għadniex bħal qabel immorru nsibu xi saċerdot jew persuna li ngħidu dik le, imma x'nagħmlu? Nisbugawhom fil-familja quddiem it-tfal. Bħalli kieku tfal inqisuhom bħala l-ġenituri tagħna biex jagħtuna l-pariri, nisbogaw magħhom, nistrieħu magħhom. Din hija s-soċjetà li tilfet kull tejb ta' konfini, kull tejb ta' rwol, li tilfet dan is-sens qawwi ta' paternità, dan is-sens importanti ta' kif tkun raj, kif tkun raj. U kieku tgħid tisma' din is-soċjetà qed wassalna x'imkien, sejrin x'imkien u kuntenti fejn sejrin, kieku ngħidu fiha u ma fijiex. Imma r-riżultati mhux qed juru dan. Ir-riżultati qegħdin juru mod ieħor, qegħdin juru differenti. Il-karatteristika l-oħra tar-raj is-sabiħ hija li jaraf in-naċ tiegħu u n-naċ tiegħu jarfu lilu. U hawnhekk ukoll hawnhekk hawn baħar ieħor fuq x'nirriflettu x'jiġifieri taraf. L-ewwel nett il-kelma taraf fl-Iskrittura hija użata għall-intimità l-iktar profonda, intimità tal-moħħ, tal-qalb u tal-ġisem taraf bejn ir-raġel u l-mara. Adam għaraf lil martu Eva. Imma taraf ta' veru, mhux tagħmel is-sess ma', taraf ta' veru, taraf verament il-qalb, il-moħħ, komunikazzjoni interjuri sħiħa li titkompla mbagħad bl-intimità fiżika. Mela xi tfisser taraf? Taraf tfisser ir-raj is-sabiħ jaraf in-naċ tiegħu, taraf tfisser li nkunu kapaċi nidħlu f'relazzjonijiet sempliċi ma' xulxejn. Il-bniedem hu esseri relazzjonali. Ma jistax jgħix mingħajr relazzjonijiet. Għaliex? Għax aħna kull wieħed u kull waħda minna hawnhekk frott ta' relazzjoni. Issa kienet kemm kienet bażwija din ir-relazzjoni.
imma frott ta' relazzjoni. Ħadd ma ġie minn persuna waħdu, kulħadd ġie minn tnejn. Imma din ir-relazzjoni fejn hi? Fejn hi ir-relazzjoni? Ir-relazzjoni bejnietna. Għadna nafu nirrelataw flimkien. Il-Vanġelu tal-lum jistedinna u jħeġġiġna biex nagħtu importanza lil dak li l-iktar importanti. Kemm qegħdin jidħlu oġġetti, persuni bejnietna fir-relazzjonijiet ta' veru, fir-relazzjonijiet sempliċi. Kemm jidħlu l-flows, pereżempju, fir-relazzjonijiet ta' bejn l-aħwa. Kemm jidħlu l-flows u nqisu il-ġejt li għaddej bħala iktar importanti mir-relazzjoni li hija ġejt li ma jgħaddejx. Ma jgħaddejx. Hija ġejt għaliex? Għaliex? Għax ir-relazzjoni tibqa' magħna. Twilidna minna, twilidna bija, twilidna fija u tibqa' magħna. Ħajjitna kollha fl-eternità. Ir-relazzjoni. Ir-relazzjoni. Ew nitolbu lil Mulej dal-għodu biex jagħtina dal-ispirtu tar-raj is-sabiħ. Ir-raj li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu u r-raj li jara fin-naċ tiegħu. Ir-raj li jidħol f'relazzjoni tajba vera man-naċ tiegħu. Hawnhekk Ġesu kellu f'moħħu żgur lil Mosè li kien raj u li jiltaqa' ma' Alla u jira n-naċ ta' ħadnu Ġetro. U Ġesu kellu f'moħħu wkoll u l-poplu ta' Iżrael li kien jisimgħu żgur li fehmu, kellu f'moħħu lil David illi kien sultan imma kien raj. U għalhekk missieru Ġesse meta Samwel mar biex jaħtru sultan, laqas biss ħaseb fih għal dak tifel żgħir raj qiegħed jira n-naċ dak kapaċi għal sultan. Iwa dak hu s-sultan ta' veru. Is-sultan ta' veru hu r-raj. Ir-raj li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Ew nitolbuh lil Mulej dal-għodu biex dan l-ispirtu tar-raj il-kol kemm aħna naħdmu fuqu, il-kol kemm aħna nħalluh jidħol fina. Ġesu huwa r-raj tagħna. Ġesu dak li jagħti ħajtu għalina. Ġesu dak li jrid jidħol f'komunikazzjoni f'relazzjoni magħna biex aħna nħossuna verament protetti, biex aħna nħossuna verament maħbuba. U għal dik il-mistoqsija tal-bidu li min jieħu ħsiebi, li min iħobbni. Ir-risposta tkun iwa hemm xi ħadd li jħobbni tassew. Hemm xi ħadd li jieħu ħsiebi tassew. Ir-raj dak is-sabiħ. Nistqarru dak li nemmnu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u l-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sal-Milen. Salbuħ għalina, bata Ponz Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nista'ma mudija waħda għal-maħdar nabil. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien il-ġej. Amen. Propju l-lum fil-festa tar-raj is-sabiħ, il-Knisja titlob għal iktar vokazzjonijiet, għal iktar rajja. Rajja mhux biss bħala saċerdoti u reliġjużi, dawk ukoll importanti ħafna. Imma biex l-ispirtu tar-raj tajjeb ikun f'kull min għandu xi tip ta' responsabilità, biex kull tip ta' vokazzjoni, kull tip ta' sejħa, kull tip ta' professjoni neħdu għal-kol kemm aħna bħala għażla u sejħa minn Alla għalina. Nitolbuk Mulej l-ewwel qabel kollox għall-Knisja tiegħek. Kompli imlija bl-ispirtu tar-raj tajjeb, sejjaħ, żgħażagħ biex ikomplu imexxu l-quddiem. Dak li inti tixtieq mill-poplu tiegħek sejjaħ żgħażagħ biex jikkonsagraw lilhom infushom b'awtentiċità minkejja d-djufijiet tagħhom, brieda tajba ħalli jagħtu lilhom infushom għall-poplu tiegħek.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Atina mulej li dawk li huma diġà fit-triq tas-saċerdozju, fit-triq tal-ħajja reliġjuża, fit-triq tal-ħajja miż-żewġa, jieħdu minnek l-ispirtu tar-raj is-sabiħ biex ikunu mhux biss bnedmejn li jagħtu lilhom infushom għal dawk li jħobbu, imma bnedmejn li kapaċi jidħlu f'relazzjoni sempliċi, awtentika ma' dawk li tpoġġilhom fir-responsabilità tagħhom. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk il-pajjiżi li huma nieqsa minn rajja li juru lilek bħala raj is-sabiħ u għandhom bżonn ta' missjonarji, għandhom bżonn ta' persuni, saċerdoti reliġjużi u lajċi li juru l-wiċċek biex isibu huma wkoll il-ħelsien, it-triq li tagħtihom il-paċi tal-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej, int li inti r-raj is-sabiħ biex tagħti l-ħajja ta' dejjem lil qaddej tiegħek Nazzarenu Ħili u Ġorġett Portelli u lil ħutna l-mejtin kollha li għaddew minn din il-ħajja għal għandek. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għal żewġ żgħażagħ Etienne Gilson u Andrew Grima li nhar il-ġimgħa li ġejja se jiġu ordnati saċerdoti. Nitolbuk biex iktar żgħażagħ, iktar adolescenti jagħmlu l-għażla sabiħa tiegħek bħala r-raj is-sabiħ li tagħti ħajtek għall poplu tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nitolbu lil mulej il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Inroddulek ħajr mulej għad-doni kollha tiegħek mod speċjali illum li turina lil wiċċek, turina lil qalbek, turina l-idejk immarkati, riġlejk immarkati fil-figura tar-raj is-sabiħ li jagħti ħajtu għalina u li jgħix u jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Meta dmuħ f'għajnejk jinżel ma' ħaddejk u f'qalbek vojt hemm biss ħallini niġi ħdejk qed nistennik li sejjaħ li tajjat li u tlok jinniġi ħdejk ix-xija ta' il-maġiri nieħdok biex tistrih u inniket il-vojt lem f'qalbek jien bil-fer niblih u inniket il-vojt lem f'qalbek jien bil-fer niblih jien bil-fer jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej b'ridejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għid igħanuruna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Imma b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien
li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-lejl tagħna. U qeret il-ħażin tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u raġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-lejt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u blajda jtennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħi bati ħajr ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Sidi Ġesu huwa ħaj, alleluja. Sidi Ġesu huwa ħaj, alleluja. Sidi Ġesu huwa ħaj, alleluja. Sidi Ġesu huwa ħaj, qed jgħix, qed jgħix, qed jgħix, qed jgħix, jgħix. Sidi Ġesu huwa ħaj, alleluja. Sidi Ġesu huwa Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli il-Kardinal Marju, l-Is of Charles, l-Is of Joe, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nazzarenu Ħili u Ġorġett Portelli li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha, San Mark li jogħġbok il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu verament jagħti ħajtu għalina, ħudu kulu danu ġismi biex aħna nkunu nistgħu ngħixu, niklu. Imma f'dejn ħudu kulu danu ġismi jagħti ħajtu għalina, hemm ukoll jagħtina l-ħajja tagħna. Anki l-ħajja tagħna hi don tiegħu. Jekk aħna qegħdin hawn b'rigal tiegħu, b'don tiegħu.
allura ma nistgħux ma nimtlewx b'sentimenti ta' ratti l-ħajr minkejja kollox, minkejja l-inkwiet u d-batijiet kollha li għandna. Qegħdin hawn b'don tiegħu, b'rigal tiegħu. U ma nistgħux aħna ninsewa din il-verità, din ir-realtà. Jew nduru lejh u b'sentimenti ta' uliet li jħossuhom maħbuba, uliet li jħossu li għandhom jirringrazzjaw lil missier, nitolbu flimkien. Missierna illi jint fis-sema ikun imqaddes ismek, tiġi saltatek ikun dak li trid kif fis-sema hekk dak l-art ħobsna ta' kuljum għatina illum aħfrilna nubirna bħalma nafru lil minnu ħati għalina la daħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni sirna li inti fismawi sirna li inti fismawi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tagħna, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mstidna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stejt biskelma waħda u ruħi tkun infejqa. Than I should be, and I just can't face the day when darkness falls around me, and I just can't find my way. When my eyes don't clearly see, and I stumble through it all, you I lean upon, you keep me strong, and you raise me when you are there when I most need you. You are there so constantly. You come shining through. You always do.
You are always there for me. When life brings me to my knees and my back's against the wall, you are standing there right with me, just to keep me standing tall. Though a burden I may be, you don't worry, you don't rest. You are reaching out to carry me, and I know I'm heaven blessed. You are there when I most need you. You are there so constantly. You come shining through, you always do. You are always there for me. You are there when I most need you. You are there so constantly. You come shining through, you always do. You are always there for me. You are there when I most need you. You are there so constantly. You come shining through, you always do. You are always there for me. You are always there for me. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty word, blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come.
Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Nitolbu. Mulej, int ir-raj it-tajjeb tagħna. Ixħed ħarsa tasliem fuqna l-merħla tiegħek u qiegħed fil-mirat ta' dejjem lilna li fdejt bid-demm mażis ta' ibnek li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Grazzi ħafna tal-preżenza numeruża tagħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi u l-ferħ ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-ġurnata tajba. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Tu sei via, sei verità. Tu sei la nostra vita, camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life, you are my life. Alleluia, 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 alleluia. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.